Kburin bl-modi b'saħħitna għal-futur. Din it-tema tal-Konferenza Ġenerali tal-General Workers Union li jmiss. Friġlejn il-monument tal-ħaddiema fejn tpoġġew fjuri b'tifkira ta' 72 anniversarju mit-twaqqif tal-General Workers Union, is-Segretarju Ġenerali tal-istess Union Tony Zarb ta' iktar dettalji dwar din il-konferenza. Konferenza li se tkun indirizzata mill-Prim Ministru Joseph Muscat u l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil u li se tara li l-Zarb iċedi postu wara iktar minn 34 sena fil-Union. Fil-fatt, skont Zarb, l-aktar punt importanti tal-konferenza huwa meta d-delegati se jintalbu jikkonfermaw lil Joseph Buġejja bħala Segretarju Ġenerali ġdid tal-Union. Fil-waqt li ringrazzja lil kull min ta' semu biex il-General Workers Union tibqa' fuq saqajja, Tony Zarb qal li se jibqa' preżenti għall-Union li tanti għal-qalbu u li dejjem kienet it-tarka tal-ħaddiem. Din għalija hija l-aħħar okkażjoni illi qed nindirizza lill-medja f'jum il-Union fil-ċerimonja tal-Monument tal-Union ġewwa l-Imsida. Da ma jfissirx issa li mhux se nibqa' nattendi għal din iċ-ċerimonja. Dan nibqa' nagħmlu sakemm tippermetti li saħħti.